traċedja li setet u kella tiġi evitata. Kien b'dan il-kliem li Isabel Bonnici fakret 3 snin mit-traċedja li ħasdet il-ħajja ta' bina Gianpaul Sofija. Iżda żugħ li tilef ħajtu traġikament wara li waqgħet binja ta' fabbrika f'Kordin lura fl-2022. F'post fuq il-medja soċjali ommu fakret il-memorja ta' Gianpaul fil-waqt li esprimiet il-vojt kbir li ħallit f'qalba it-telfa ta' bina. Fl-istess post l-om tella żewġ ritratti ta' bina u stqarret li dawn ifakruha f'xi ħaġa li iż-żmien ma jista' qatt iħassar. U li minkejja dak kollu li għaddiet f'ħajjita dejjem sabet lil Gianpaul hemm għalija u għadu jkun ta' spalla sal-lum il-ġurnata. L-om qalet li hija gburija bil-ġuvni li kien Gianpaul u bil-marka pożittiva li ħalla fuq din id-dinja. Saħqet li determinata li tagħmel ċert li jismu ma jintesa qatt u saħqet li dan il-vjaġġ għall-ġustizzja mhuwiex biss għalih, iżda għal kull vittma li safajbati fis-silenzju minħabba n-negliġenza ta' ħaddieħor. Wieħed jista' jfakkar li kien grazzi għal Partit Nazzjonalista li brabta ma' dan il-każ kienet saret inkjesta pubblika għaliex il-Partit Laburista u l-Prim Ministru Robert Abela kienu rreżistewa. U mhux tal-li hekk, iżda tal-li matul is-sajf li għadda, sirna nafu li Kert Buħaġġar li huwa wieħed mill-persuni akkużati li kien involut fil-qtil involontarju ta' Gianpaul Sofija, ingħata lura xogħlu mal-Lens Authority, xi ħaġa li kisbet kliem qawwi ta' kundanna mill-istess Isabel Bonnici.